biex aħna kun nistgħu nagħtu rendikont tal-każijiet li għandna. Il-bieraħ għamilna 900 test u minn dawn ħarġu 13 li huma pożittivi. Bekk issa għandna 340 każ. Totali ta' testijiet issa għamilna 14,732 swabs. Mela ħanduru 13 il-każ li kellna. Kellna marra anzjana li kienet qiegħda fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex ta' 83 sena fil-female ward tal-Isptar Ġenerali ta' Għawdex u din għamilnila testijiet u ħarġet pożittiva. Hemm ngħidu wkoll li s-sinjura għandha kondizzjonijiet mediċi oħrajn, però sa issa tinstab f'qagħda u kondizzjoni klinika li hija tajba. Bħala parti mill-testijiet li qegħdin nagħmlu wkoll kemm bħala contact tracing imma anke bħala investigazzjoni ta' każijiet li jkollna f'ċertu sptarijiet, mit-testijiet li għamilna anka mill-istaff li hemm fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex sibna li kien hemm żewġ persuni mill-istaff li jkunu qegħdin fil-male ward ta' Gowdo General Hospital. Tiftakru li kellna każijiet propju f'din il-ward ukoll hemmhekk. Aħna sibna li kien hemm żewġ staff minn din il-ward li avolja ma kellhomx sintomi ħarġu wkoll li huma pożittivi. U għanna waħda marra ta' 57 sena u raġel ta' 60 sena. Ġifjemmek għanna żewġ każijiet oħra. Għanna raġel anzjan għanna raġel ta' 53 sena li jaħdem zammit klep u bħala volunteer u anka bħala carer. Dan ma kellu lebda sintomi, pero bħala random testing li sar dan ħareġ pożittiv ukoll. U mill-istess sptar zammit klab bħala parti mit-testijiet li qegħdin isiru ħarġet carer oħra li taħdem hemmhekk mara Maltija ta' 51 sena li allura hija pożittiva wkoll. F'dawn il-każijiet fejn aħna jkollna staff li jaħdmu fi sptarijiet jew inkella residenzi, hemmhekk aħna nagħmlu iżolazzjoni ta' dawn il-persuni u anka nagħmlu contact tracing kemm ta' kollegi oħra li kienu fuq il-post tax-xogħol. Imma anka wkoll nagħmlu evalwazzjoni flimkien mal-infection control ħanaraw kemm huma kellhom kuntatt mal-pazjenti. Rridu niftakru li jekk ikun hemm kuntatt li huwa minimu ħafna jew inkella il-carer jew inkella l-istaff ikun liebes il-protective equipment hemmhekk inti ħaj kollokx riskju li jkun qiegħed għal pazjenti oħrajn. Kellna marra Maltija ta' 88 sena li hija residenti fil-SVPR li din fit-8 ta' Marzu bdiet bi Griżmeja jew ġewwa għamilniela it-test u ħarġet pożittiva u qiegħda iżolata u tajjeb kol ngħidu li sfortunatament dil-marra wkoll għandha kundizzjonijiet mediċi oħrajn allura qegħdin insegwuha. Aħna bħalissa wkoll ħdimna mill-ewwel kif mill-ewwel ġie konfermat dan il-każ biex aħna nkun nistgħu niżolaw kemm din il-pazjenta imma anke npoġġu kwarantina dawk il-pazjenti l-oħra li kienu f'kuntatt magħha u anke għaddit ħidma intensiva u għadha għaddejja wkoll fil-SVPR fejn aħna naraw min kienu dawk l-impjegati li setgħu kellhom kuntatt mal-persuna u anke dawn jiġu impoġġijin f'kwarantina u anke isiru t-testijiet kollha li huma meħtieġa. Għanna marra Maltija ta' 88 sena li daħlet l-Isptar Mater Dei biqtuħ ta' nifs u anka x'in sarula t-testijiet jidher li għandha pneumonite u bħalissa qiegħda tinżamm fl-Infectious Diseases Unit ta' Mater Dei. Għanna raġel ta' 26 sena li huwa carer li huwa healthcare worker f'Caring Grek. Dan fid-9 ta' April kellu Griżmeħju ġawħ u ġeħta rasu ħassu għajjen, sarulu t-testijiet u ħareġ li huwa pożittiv u tajjeb ngħidu wkoll li meta għamilna l-investigazzjoni ta' min kellu kuntatt dan il-healthcare worker ma werrix li kien hemm kuntatt ma' dan il-healthcare worker u dak il-pazjent li ieħor li aħna konna notifikajna li anka kien miet. Għanna tifel Sirjan ta' 8 sena, 8 snin li jgħixaw Malta residenti
u kien iddaħħal l-isptar biex isirlu testijiet għal kundizzjonijiet oħra, dan bħala parti mill-pre-op testing li nagħmlu aħna f'Mater Dei ġiet testjat u ħareġ li huwa pożittiv. U anka dan relative ta' dan il-persuna kien ġiet testjat ukoll u ħareġ pożittiv propju l-bieraħ mal-każijiet li notifikajna l-bieraħ. Għanna healthcare worker ieħor ta' oħra mara ta' 29 sena li kella sintomi fid-9 ta' April bi Griżmeja Juġawa. Din kienet diġà qiegħda f'kwarantina għaliex kella kuntatt ma' pazjenti ieħor li konna sibna waqt li konna qed nagħmlu pre-op testing u allura hemmhekk dan għada qiegħda f'kwarantina u iżolazzjoni. Għanna mara Maltija ta' 66 sena li bdiet bi Griżmeja Juġawa u kella chest pain fit-2 ta' April għamilni l-testijiet u ħarġet pożittiva. Mara Maltija ta' 34 sena ma kella l-ebda sintomi, pero bħala parti mill-pre-op testing li nagħmlu aħna għaliex din kella t-tifel tagħha li kellu bżonn jidħol l-isptar għal operazzjoni, sibna li ilhom kella riżultat li huwa pożittiv, però t-tifel kien negattiv. U allura hemmhekk aħna qed nagħmlu dil persuna qiegħda f'iżolazzjoni u anka it-tarbija. Għanna raġel Malti ta' 39 sena li beda bis-sintomi ta' diarrea u imnieħer qattar fid-9 ta' April u dal-persuna għamilna l-investigazzjoni tiegħu għaliex hu kien qiegħed xogħol waqt li kellu is-sintomi, allura hemmhekk aħna qegħdin nagħmlu wkoll komunikazzjoni mal-kumpanija biex isir assessment ta' eżatti fejn jaħdem u anka li jsir l-investigation u anka ta' nies oħrajn, kollegi oħrajn u anka il-disinfection li hemm bżonn. Bekk kienu dawk il-13 il-każ li kellna propju għallum. Nixtieq ngħaddi naqra messaġġ bl-Ingliż għal dawk in-nies li ma jifhmux il-lingwa Maltija. Dear residents living in Malta, we have been ongoing with our daily briefs and it's important to note that the local transmission of COVID-19 in the community is ongoing. We have 340 cases now. We know that there's viral transmission in the community, so we're due to follow the measures that we have been taking all along since the very start, which is based mainly on identification of cases through vigorous testing, which we have started off with those people who had been traveling abroad but have included extension of our definition for testing. And right now we are testing anyone who has any respiratory symptoms or gastrointestinal symptoms which don't have any other reason for except for suspected COVID. So this is one of our main measures to identify cases, isolate them, and put in quarantine those people who have been in contact with these cases so that we can contain the situation as much as we can. One of the most important measures, however, is social distancing, which is very important because, as we have been seeing, a number of cases are asymptomatic, don't have any symptoms. So if you're out there in the community, you wouldn't realize the person who is next to if he has symptoms or not, or whether he's carrying the virus or not. So our message to everyone is the appeal that we need to keep this social distancing. We understand that we have nice weather today, it's a public holiday today. However, we cannot go out and meet other people because there is a high risk that you may meet someone who is actually a carrier for the virus, and that you will be able to transmit that to others as well. So my appeal is stay in, stay safe. It is very important so that we can work together and contain the situation for this viral spread. Thank you. The journalistic Claudio mill-Orizzont. Claudio? Nsellimlek, Prof. Gawċi. Fir-rigward ta' djar tal-anzjani, taħseb li wasal iż-żmien li min jaħdem magħhom għandu jibqa' hemm għal perjodu ta' żmien u fuq il-każ tat-tarbija ta' xahar, għandkom xi update f'dan ir-rigward? Mela, tarbija ta' xahar tinstab f'kondizzjoni tajba, da tiġi segwita wkoll mill-speċjalisti tal-pedjatrija
U fuq id-djar tal-anzjani bħalma qegħdin naraw li qed ikollna każijiet fid-djar tal-anzjani, però wkoll qed ikollna wkoll staff li qed jiġi pożittiv ukoll. Bħalma nafu għandna maġġor parti ta' djar tal-anzjani li kellhom lockdown li bdiet minn kmieni ħafna fejn ma kienx hemm daqshekk trasmissjoni ta' dan il-virus, però mbagħad x'in jibda jinbidel l-istaff bħalma sibna anke f'dawk il-każijiet li rrapportajt illum rajna wkoll li hemm każijiet fejn inti għandek staff li qed jiġu pożittivi. Il-vantaġġ huwa li dawn qegħdin naqbduhom kmieni u anka aħna bdejna ħidma ma' djar tal-anzjani kollha biex naraw x'inhu l-aħjar strateġija li issa għandna biex nkun nistgħu nsaħħu iktar il-miżuri li hemm fid-djar tal-anzjani ħalli aħna nkun nistgħu nipproteġu lil dawn l-anzjani li huma l-iktar vulnerabbli. David minn Malta Today. Mela nsellimlek. Rigward dar tal-anzjani ġew il-Bormla, tista' tikkonferma jekk kienx hemm żewġ carers instabu pożittivi? Tistax tikkonferma wkoll li fix-xara f'Għawdex hemm xi cluster ta' infezzjonijiet u l-aħħar mistoqsija ħafna minn dawn il-każijiet il-ġodda qed naraw ftit minnhom ħafna minnhom huma pazjenti u healthcare workers jekk hemm xi problema bil-containment tal-infezzjonijiet f'daw il-postijiet fejn hemm nies vulnerabbli. Grazzi. Fuq il-każijiet ta' healthcare workers li jinkludu nurses, carers, etc. Bħalma qed anke fil-każijiet ta' qabel sibna każijiet u anke fil-każijiet tal-bieraħ sibna li kien hemm 4 carers. Ftakru l-bieraħ ma kontx tajtkom id-dettall ta' cases kollha għaliex konna għadna qegħdin naħdmuhom, però aħna l-bieraħ sibna 4 carers li kienu pożittivi u mill-ewwel ħadet l-inizjattiva dik il-home fejn sar exclusion ta' dawn il-carers, izolazzjoni, ma baqgħux jaħdmu f'dan il-post, imma anke contact tracing ukoll u investigazzjoni kemm ta' kollegi oħrajn u kif ukoll tal-pazjenti li setgħu kellhom kuntatt magħhom. Fuq Għawdex, sa issa m'għandniex informazzjoni li hemm clusters fix-xara tajjeb, però l-informazzjoni li għandna hija dik l-informazzjoni li tajnikom ta' dawn il-każijiet li huma pożittivi, però rridu niftakru li f'Għawdex issa wkoll bħalma għandna f'Malta ukoll hemm trasmissjoni lokali u allura aħna qegħdin inkomplu bl-appell tagħna li dawk in-nies li għandhom sintomi mill-ewwel ikellmuna. Aħna għamilna ħabb f'Għawdex ukoll fejn jista' jsir it-testing. Allura issa saħħaħna iktar il-faċilitajiet tagħna ħalli il-każijiet inkun nistgħu naqbduhom mill-ewwel. Tim minn Love in Malta. Issa li nafu li hawn problema fid-djar tal-anzjani u naraw ħafna każijiet. Se jsir xi tip ta' mass testing tar-residenti u l-istaff kollha li jaħdmu jew li jgħixu hemmhekk just in case. U t-tieni mistoqsija il-Ministru Chris Fehn reċentement qal li fil-jiem li ġejjin il-Gvern se jippubblika xi tip ta' mappa ta' fejn jgħixu l-pazjenti ta' COVID-19. X'inhu l-għan ta' din l-inizjattiva? Mela, fuq il-djar tal-anzjani bħalma spjegaj, diġà aħna qegħdin nagħmlu ħidma wkoll mal-entità li tagħmel ir-regolazzjoni u l-liċenzjar ta' djar tal-anzjani ħalli flimkien nistgħu naraw l-aħjar miżuri u anke naraw kif nistgħu ngħinu wkoll lid-djar tal-anzjani ħalli nkomplu nsaħħu. Irridu niftakru li meta aħna nagħmlu t-test tal-iswab dak ikun qed jindika jekk għandekx virus dak il-ħin, tajjeb ġal gerżuma. Ġifi dak huwa l-ebda indikazzjoni li inti l-persuna ma jistax ikun li għada jista' joħroġlu l-virus. Allura l-aħjar containment hija li jkun hemm l-infection control measures għaddejjin fid-djar tal-anzjani u li inti jkollok in-nies li huma jkunu simptomatiċi jinqabdu mill-ewwel. Però dejjem inkomplu nenfasizzaw fuq kemm huwa importanti l-infection control measures għaliex inti jekk għandek anke persuna li għandu sintomi u l-infection control measures ta' safe distancing u anke il-kontrolli ta' hand hygiene, l-użu tal-mask li fejn hemm bżonn, hemmhekk inti ħadd naqqas ħafna chances li jgħaddi wkoll il-pazjent. Importanti li semmejna wkoll anke li kien ħabbar id-Deputat Prim Ministru li aħna għandna software li huwa ġej mid-WHO li adattajnieh propju għal Malta fejn aħna għandna rendikont ta' kull każ li għandna minn dawn il-każijiet kollha li kellna, imma barra minn hekk ukoll hemm kif saru il-contact tracing u fejn aħna għadna l-każijiet ma' xulxin. Ġifi dawn il-jiem li ġejjin ħankunu qegħdin noħorġu wkoll an epidemiological report biex juri iktar fid-dettall dwar il-każijiet. Dan ħajinkludi wkoll il-lokalità.
Però jridu niftakru li l-lokalità ma tfissirx eżatt li inti għandek trasmissjoni f'lokalità waħda li xridu niftakru li l-post minn fejn seta' ittieħed il-virus minn persuna għall-oħra ħafna drabi ikun diffiċli tidentifika eżatt sakemm inti m'għandekx clusters ta' każijiet. Kollok nies li jkunu ħadwa għaliex huma marru f'xi post, pereżempju fuq il-post ix-xogħol jew inkella huma kienu qegħdin barra, allura aħna bħalissa f'dan l-epidemiological report li qegħdin naħdmu fuq u ħankunu qegħdin nindikaw minn fejn ġejjin bħala residenza dawn il-persuni. Grazzi. Samuel minn One TV. War nofsinhar it-tajjeb, Prof. Skawċi. Issa li l-każijiet dejjem qed jibqgħu jiżdiedu, ovvjament din nassumi li hemm challenge għal taqsima biex ngħidu hekk ta' tim tal-contact tracing. Qed isir xi tisħiħ dan id-dipartiment sabiex ilaħqu iktar mad-domanda u mal-kuntatti li jridu jagħmlu sabiex identifikaw iktar każijiet ta' coronavirus. Iva, ix-xogħol żdied ħafna fuq kulħadd, żdied fuq il-helpline, tajjeb għaliex in-numru ta' nies li qegħdin iċemplu dejjem qiegħed jiżdied u hemmhekk saħħaħniek ukoll. Għandna wkoll żieda ta' risorsi wkoll li għandna bżonn ukoll għal case management team, jiġifieri dawk huma t-tabbot tas-saħħa pubblika li qegħdin jinvestigaw kull każ, jiġifieri dak ix-xogħol mixin joħorġu riżultati sakemm jitwasslu għandkom propju f'dan il-bulletin li qegħdin nagħmlu ta' kuljum qed issir ħidma minn kmieni filgħodu. U hemmhekk qegħdin dejjem nittrenjaw iktar nies ħalli nkomplu ngħinu għaliex aħna nafu li qed ikollna iktar dejjem każijiet. Hemm it-tim liħor li semmejt inti li huwa tal-contact tracing li dak ikollok nies li qegħdin jaħdmu jaraw min huma n-nies li kellhom kuntatt mal-persuni biċċiet minnhom ikunu biss tal-familja, però x-xogħol jiżdied ħafna iktar meta inti jkollok każijiet li jkunu fuq il-post tax-xogħol jew inkella każijiet ta' persuni li marru f'ċertu stabbiliment fejn seta' kien hemm espożizzjoni. U allura hemmhekk qegħdin jissaħħu wkoll. Tajjeb ngħid li għandna ħafna volontira wkoll. Barra minn hekk ukoll għandna tim ieħor li huwa tim li ngħidulu discharge team li dan ikun qed jaħdem biex meta jkollna l-każijiet li jiġu konfermati li konna dawn inħadem il-contact tracing u mbagħad aħna nkunu qegħdin nagħmlu follow-up tat-testijiet li qegħdin isirulhom biex eventwalment meta huma joħroġilhom ir-riżultat li huwa negattiv aħna nkunu nistgħu wkoll ninfurmaw lilkom dak li ngħidulu recovery min-naħa ta' saħħa pubblika imma anke nkun nistgħu ngħaddu d-data lill-ECDC hija parti mill-obbligu li għandna aħna. Hemm teams oħrajn ħafna, hemm it-teams li huma dawk in-nies li qegħdin jaħdmu biex jassiguraw li dawk il-każijiet li huma pożittivi li qegħdin propju fid-dar tagħhom jassiguraw li qegħdin propju fid-dar tagħhom u dawk in-nies li qegħdin f'kwarantina wkoll. Fejn hemmhekk għandek l-environmental health officers li qegħdin jaħdmu wkoll mal-membri tal-pulizija u kif ukoll tal-leża. Imbagħad ukoll it-teams li qegħdin jieħdu ħsieb il-kura ta' dawn il-pazjenti. Għandek it-teams ta' Mater Dei, tal-Primary Care, it-teams li jaħdmu fi St. Thomas, f'Boffa, l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, jiġifieri hemmhekk it-teams qegħdin inkollu jridu jiżdiedu. U nixtieq nirringrazzja wkoll in-numru ta' volontira li għandna. Hemm ħafna volontira li llum il-ġurnata wkoll anka propju f'hawnhekk, hemm ħafna volontira li llum avorja festa pubblika xorta ġewwa hawnhekk biex jgħinuna għaliex bħal medna aħna lina hija ġurnata oħra ta' ħidma biex inkun nistgħu nibqgħu għaddejjin bil-ħidma tagħna ħalli nkontenjaw is-sitwazzjoni. Nicole Newsbook. Wara nofsinhar tajjeb, Prof. Skawċi, milli ma sala nstabet pożittiva din ir-residenti ta' San Vincenzo de Paul u hemm konferma jekk mhux konferma l-idea ta' kif din ħadet il-coronavirus. Mela, il-pazjenta li kellna tal-SVPR hija St. Francis Ward li hija waħda mis-swali tal-SVPR u tajjeb ngħidu li meta aħna nkun qegħdin investigaw dawn il-każijiet, tajjeb ngħidu li inti meta għandek istituzzjoni għandek diversi modi ta' kif inti jista' jidħol dan il-virus. Waħda minnhom hija l-viżitaturi li jkollok ta' dawn l-istess persuni li qegħdin f'din ir-residenza, imma jistgħu wkoll ikun hemm nies oħrajn li huma wkoll l-istaff li qegħdin ukoll fil-komunità. Ir-riskju li persuna joħodha fil-komunità hija hemmhekk għaliex inti għandek trasmissjoni lokali.
U allura aħna li qegħdin nagħmlu hija li nieħdu l-miżuri kollha meħtieġa fosthom ukoll random testing bħalma qegħdin taraw li qegħdin naqbdu anke staff li huma f'dawn is-swali u f'dawn l-istituzzjonijiet. Imma anke kif semmejt qabel li jkun hemm proper infection control measures ħalli aħna nkun nistgħu nikkontenjaw kemm jista' jkun sitwazzjoni u naqsu r-riskju li dan il-virus jidħol u anke jinfirex dawn l-institutions. James minn Net News. Il-wara profs. Yes. All right, qed tisimgħuni. Iva, James. Wara profs Gawċi, ma nafx forsi tistax tikkonferma jekk kienx hemm każ fil-Freeport u kif ukoll x'miżuri ttieħdu għall protezzjoni tal-ħaddiema f'dan il-post. Kif ukoll tobba u ħaddiema fl-Isptar Monte Carmeli, kif ukoll il-qwiebel fl-Isptar Mater Dei u ħaddiema tas-saħħa oħra f'Kering Grek m'għandhomx il-biss protettiv. Dan ġie konfermat minn numru ta' professjonisti f'dawn il-faċilitajiet. Meta se jingħata dan il-biss protettiv lil dawn il-ħaddiema. U kif ukoll bħala konferma fil-bidu ta' dan il-bulletin qed li għandna 340 każ, ma dan ukoll it-totali jirriżulta li 350. Ma nafx jekk forsi tistax tivverifika dan ma nafx. Mela, tajb ngħidu li każijiet huma ta' 350 u fuq il-każijiet tal-personal protective equipment importanti li ngħidu li l-personal protective equipment jingħata skont l-assessment li jkun qiegħed isir. Tajjeb fuq il-bżonn li għandu l-persuna. Importanti li aħna naraw x'kuntatt kellhom il-persuni u x'kuntatt ħajkollhom ħalli jekk inti tkun tista' tagħti dak il-personal protective equipment li propju hemm bżonn skont il-kuntatt li ħajkollu. U fuq il-Freeport nkun nistgħu niċċekkjaw mill-każijiet li kellna propju l-bieraħ u nkun nistgħu nikkonfermawlkom. Rebecca mill-Independent? Wara l-ofsenar tajjeb Profs Gawċi, forsi tista' tgħidilna. In-nies li jgħixu ġo ċentru miftuħ ta' ħalfar kollha ġew ittestjati u x'miżuri qed jittieħdu biex dal-virus ma jinfirix ġo dawn l-open centers. U tismani? Iva. U l-open center tal-Marsa kellna xi każ hemmhekk li ġie pożittiv, please? Grazzi. Tajb ngħidu li fuq l-immigranti bħalma konna qegħdin ngħidu qabel aħna fejn aħna għamilna kwarantina tal-immigranti, aħna qegħdin naħdmu wkoll mar-Red Cross fejn huma ta' kuljum qegħdin isegwu dawn l-immigranti u anke jaraw jekk huma għandhomx sintomi jew le. U f'dawk il-każijiet fejn ikun hemm is-sintomi aħna mill-ewwel nagħmlu t-testijiet. Però wkoll aħna bdejna nagħmlu wkoll random testing ta' dawn l-immigranti biex naraw jekk kienx hemm xi każijiet forsi li ma kellhomx l-ebda sintomi. U sa issa ma sibna l-ebda każ addizzjonali minn dawk li diġà notifikajnilkom. U sa issa semmejt ukoll il-ċentru tal-Marsa tar-Reception Center fejn minn hemmhekk aħna ma kellna l-ebda każ ta' immigrant li ħareġ pożittiv. Ruth minn TVM? Wara nofsinhar tajjeb Professor Gawċi qed jiżdied anke mill-każi li semmejt illum l-għadd ta' persuni li għandhom il-virus u ma jkollhomx sintomi. Forsi wasal iż-żmien ta' random testing fil-komunitajiet u kemm tistmaw li hija r-rata ta' nies li għandhom il-COVID-19 u ma jafux. U il-pazjenti bil-COVID-19 f'Għawdex dawk qed jinġibu Malta. Mela. L-aħħar waħda ta' Għawdex il-każijiet li qed tkun hemm ta' COVID li huma pożittivi qegħdin jinżammu Għawdex stess fejn għandhom faċilitajiet li jkun jistgħu jikkuraw il-pazjenti bħalma konna qegħdin dejjem ngħidu dejjem qed isaħħu wkoll il-faċilitajiet li għandhom fl-isptar ta' Għawdex kemm bħala sodot imma anke bħala sodot ta' intensive care units li propju jkollhom ukoll il-ventilator ħalli jkunu lesti għal dak li jkun hemm bżonn. Importanti li meta nitkellmu fuq it-testijiet li nagħmlu permezz tal-swabbing, importanti li niftakru li dan it-test jaqbad dawk in-nies li għandhom viral load fil-grizmejn li huwa biżżejjed biex ikun jista' jiġi detected mill-laboratorju tagħna. Ġifieri jekk inti ħataqbad random sampling tal-popolazzjoni tkun tista' taqbad biss dawk li bħal dak il-ħin għandhom biżżejjed viruses li jistgħu jiġu ppikjati. Li ħanaħdmu aħna hija li bħalmettilkom bħalissa qed nippreparaw studju biex naraw x'inhuma l-antibodies li għandna fil-komunità. Permezz ta' dan l-istudju tkun taf dawk in-nies li huma diġà kellhom l-infezzjoni ħalli aħna propju nkunu nafu anke kemm għandna nies fil-popolazzjoni li diġà ġew effettwati u bekk ikollna aktar indikazzjoni x'kienet propja l-istampa li għandna barra. Claire, Times of Malta.
Good afternoon. Just to clarify, you said that the elderly lady who has the coronavirus at St. Vincent de Paul would have got it either through contact with visitors or else with healthcare workers. Though the homes for the elderly have been shut down for a while now, how is it possible that she could have got it from a visitor? And regarding the asymptomatic patients who are the patients who show no symptoms, we haven't seen any updates to our lockdown measures or people staying inside. It's been the same for quite some weeks now, and yet we see more of these no symptoms patients. Is it time to update, for instance, lockdown measures or make any changes to our current measures? Xdu niftakru li met inti għandek dar tal-anzjani, inti għandek nies li jistgħu jkunu diħlin f'dawn id-djar tal-anzjani li jista' jkollok kemm li huma l-istaff li jkunu qegħdin jaħdmu hemmhekk imma anke jista' jkollok ukoll anzjani oħrajn li diħlin. Bħalissa bħala miżura li qegħdin nieħdu hija li inti jekk għandek l-anzjani oħrajn li jkunu diħlin qegħdin ħafna mid-djar jinżammu wkoll f'tip ta' kwarantina ħalli hemmhekk naraw jekk joħorġulhom sintomi jew le ħalli jekk nkun nistgħu nassiguraw li inti dak il-persuna ma jkunx jistgħu jgħadduha lil ħadd ieħor. Minn fejn tista' tieħu l-virus ikun diffiċli ħafna li inti taqbdu. U għalhekk aħna qegħdin nagħmlu l-miżuri fejn jekk għandek persuna li kienet ħarġet pożittiva, aħna naraw dak iċ-ċirku ta' madwarha ħalli naraw min kienu setgħu in-nies kemm li għaddewwielha jew inkella anke min nies li setgħu ġew huma esposti. Ġifieri taħdem din both ways. Fuq il-miżuri li qegħdin nieħdu, aħna qegħdin naraw li l-numru ta' każijiet li qed ikollna huma tilajn bil-mod kif aħna stennejna li anke jimxi skont il-mudell li aħna qegħdin naħdmu bih li huma miżuri li qegħdin iżommu s-sitwazzjoni taħt kontroll. Bħalissa aħna qegħdin inħossu li dawn il-miżuri li daħalna sa issa qegħdin iżommu s-sitwazzjoni stabbli. Però jekk jittieħdu iktar miżuri jew le, jiddependi ħafna min-nies ta' hemm barra. Jiddependi ħafna mill-poplu Malti kemm huma iżommu ma' dawn il-miżuri. Għaliex jekk aħna nibqgħu għaddejjin kif aħna li jkollna numru ta' każijiet li qed ikollna li huma pożittivi, qed ikollna numru ta' nies li eventwalment qegħdin jiġu recovered. Allura numru ta' nies li bħalissa at any one point in time qed ikollhom il-virus u li jista' jkun infettiv, dejjem hemmhekk qegħdin inżommuh taħt kontroll. Dan huwa il-modell li qegħdin naħdmu bih aħna li huwa modell li anke l-Aqda Dinjija tas-Saħħa faħritu u anke li ħafna pajjiżi oħrajn qegħdin jaħdmu biha. L-għan tagħna huwa li aħna nafu li ħajkollna każijiet, imma l-għan tagħna huwa li aħna nkun nistgħu nikkoraw dak il-pazjenti kollha li jistgħu jkollhom bżonn. Nawek nixtieq nirringrazzja lill-ġurnalisti tal-mistoqsijiet tagħhom, nixtieq nirringrazzja lill-pubbliku kollu u nixtieq nawgura lill-pubbliku li ejja naħdmu flimkien, ejja nżommu mal-miżuri li aħna qegħdin nagħmlu rakkomandazzjoni tagħna. Nifhem ukoll li hija ġurnata ta' public holiday, però huwa importanti ħafna li aħna nkunu noqogħdu ġewwa ħalli aħna nkun nistgħu innaqsu l-kuntatt ma' nies oħrajn li jistgħu jkunu qegħdin iġorru dan il-virus għaliex dan huwa l-aħjar mezz li aħna nistgħu nżommru n-numru ta' każijiet li qed ikollna ta' kuljum u nerġa' nfakkarkom biex nipproteġu l-anzjani tagħna lin-nies li għandhom mart kroniku għaliex dawn huma vulnerabbli. Sfortunatament iż-żewġ imwiet li kellna kienu f'nies li kellhom kundizzjonijiet mediċi u allura ejja nieħdu ħsieb lill-anzjani tagħna lil nies li għandhom kundizzjonijiet mediċi biex aħna nkun nistgħu nilħquhom kemm jista' jkun malajr u anke jekk għandhom bżonn xi għajnuna il-nies tal-familja, il-ġirien, il-ħbib tagħhom ikun jistgħu jwaslulhom dik l-għajnuna mingħajr ma jagħmlu kuntatt magħhom. Nirringrazzjakom.